Ftit huma dawk in-nies li jafu li fl-Iskola Sekondarja San Tomas fiż-Żejtun hemm fdalijiet ta' Villa Rumana. Fl-2006 l-Università ta' Malta tat bidu għal skavi arkeoloġiċi f'din l-iskola. Dan 20 ta' snin wara li fl-1961 sar magħruf li jeżisti dan il-wirt storiku. Kif spjega l-professur Nicolas Vella dan huwa sit importanti ferm għaliex għalkemm f'Malta għandna diversi villel Rumani dawn ġew skoperti snin ilu u sa issa m'hemmx dokumentazzjoni tajba tal-iskavi. Bekk, l-arkeologi kellhom l-opportunità li jaħdmu b'teknika ta' skaf partikolari ħafna sabiex ikollhom skavi tajbin. Il-Villa Rumana hija qasam ta' raba kbir flimkien ma' żona residenzjali u postijiet fejn isir ix-xogħol. F'dan il-post instabu wkoll trinek ta' tkabbir tal-eneb kif ukoll ġibjun tal-ilma. Kien hawn diġà fuq dan il-post għalqa illi kellha id-dwieli. U billi f'Malta il-ħamrija mhix fonda biżżejjed biex tippermetti lid-dwieli li jkabbru l-eruq fil-font li kienu jagħmlu anka sa ftit snin ilu illi il-blat iħaffru trinka fih. Il-vantaġġ taw li daw it-trinek imorru taħt il-fdalijiet tal-Villa Rumana. Jiġifieri jurina fiċ-ċar li l-għalqa bid-dwieli kienet hawn qabel il-Villa Rumana. Id-data ta' meta l-għalqa ġiet abbandonata biex saret il-Villa Rumana kienet l-ewwel seklu qabel Kristu. Jiġifieri qabel l-ewwel seklu kien isir kien jitkabbar l-eneb u wara beda jintuża dal-post biex isir l-asir taż-żabbuġ. Illum ix-xogħol mhix ġmiel u kif l-istudenti tal-Università flimkien mal-għalliema tagħhom Maxine Anastasi jinstabu fuq is-sit impenjati fl-iskavar. The students are all reading for a degree in archaeology at different levels. So at the moment we've got some Bachelors of Honours and Bachelor degree students as well as Master students. So we spend 4 weeks here as part of the practical training for the archaeology degree. And this is where they plan on excavating, they document, learn how to use surveying equipment and all aspects of the practical part of the discipline. Abigail Zammit li għadha kif gradwat mill-Università Rinomata ta' Oxford bħala epigrafista tal-iskrizzjonijiet semitiċi spjegat li nstabu diversi oġġetti tal-perjodu puniku fosthom reċipjent b'iskrizzjoni punika. Stabet fuq biċċa bowl tal-fuħħar lokali u fuqha hemm żewġ karatteri puniċi li normalment jiddataw għat-tielet u t-tieni seklu qabel Kristu. Huma l-karatteri huma litra lamet u litra taw, lamet lil kif ngħidu fil-Malti u t-ti tista' tkun għal teruma offering allura għall-offerta jew inkella abbrevjazzjoni ta' isem ta' xi alla bħal Astarte jew Tanit. Instabu wkoll oġġetti tal-perjodu Ruman fosthom lampa taż-żejt ta' żmien bikri Ruman. Kif instabet kienet diġà maqsuma mill-nożil tagħha imma naddafnija u kien hemm traċċi ta' nugrufun ġewwa u anke hemm traċċi fuq il-parti ta' barra. Hi kienet tintela bil-żejt taż-żebbuġa seta kien hemm probabilità li ntuża żejt taż-żebbuġa u l-ftila kienet tkun magħmula minn xi tip ta' drab imdawwar ġewwa u kienet tinxtel. Bekk dan jidher li se jkun sajf interessanti għall-arkeologi u l-istudenti tal-arkeoloġija li fiż-Żejtun qed jesploraw dan is-sit. Min jaf x'iktar qed iridu jiskopru.